Tajtuna ħafna illum iktar minn drabi oħra u nixtieq nirringrazzjakom tal-li ġbarna għal darb'oħra somma rekord ta' 236,093 euro. Grazzi minn qalbi, grazzi lilkom ukoll, grazzi lil dawk kollha li qegħdin hawnhekk, li qegħdin hemmhekk, li qegħdin id-dar. Grazzi tal-appoġġ, maħna ħanafqu qatt nitkellmu għalikom. Grazzi. Il-Partit Nazzjonalista organizza maratona ġbir ta' fondi bit-tema soċjetà li jimpurta bris aktar investiment fl-operat tal-partit kemm fir-rigward tar-riżorsi umani u anke tal-makkinarju meħtieġ biex il-partit ikun jista' jwassal bl-aktar mod effettiv il-messaġġ tiegħu. Din hija maratona mill-aktar importanti għall-Partit Nazzjonalista lejliet li jimbarka fuq kampanja elettorali brabta mal-elezzjonijiet għall-Parlament Ewropew u anke għal-Kunsill Lokali skedati li jsiru f'Mejju li ġej. Waqt il-maratona l-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija tkellem dwar l-isfidi li qed jaffaċċja l-poplu Malti xi kultant lil mill-lajn tal-medja u l-pubbliku. X'hekk inti kollok problemi illi huma problemi tiegħek, għalik huma l-ikbar problema u xi minn daqiet naħseb bejn il-politika mitkellma u li tidher u li tkun fil-gazzetti u l-politika tan-nies u meta ngħid tan-nies tfisser verament il-politika tan-nies jiġifieri li bniedem għandu problema twali li qed taffettwalu ħajtu u dik l-ikbar problema tiegħu. Hekk ikellmuk in-nies in-nies meta jkellmuk minn barra jgħidulek kuraġġ u kompli u għamel u ntolbu għalik. Mbagħad meta tidħol għandhom jibdew jgħidulek li m'għandhomx biex jirranġaw id-dar fejn qegħdin. Jibdew jgħidulek illi għalkemm veru għandhom it-tfal li jaħdmu, il-paga ta' tfal li hija 823 fix-xahar f'idejh ma servix. Jgħidulek illi veru qed jaraw illi kollhom kien tila bini, imma allura jekk tila dan il-bini kollu kif allura tfal tagħna ma jistgħux imorru jieħdu loan anke meta jaħdmu tnejn biex jixtru proprjetà. U jekk imorru biex jikru il-kerajja għolja wisq. Il-problemi ta' kuljum min ikollu pereżempju tip ta' mart illi ma jkunx rikonoxxut biex jiġi intitolat jieħu ċerti mediċini u allura 120 euro, 160 euro fix-xahar hija problematika biex inti kollok il-sarħan tal-moħli dik il-mediċina li tant għandek bżonn ħadd tixtriha. Għaddejna diversi liġijiet fuq il-vjolenza domestika, fuq id-drittijiet ugwali, u mbagħad induna illi hemm ħafna nies li x-xorta hemm tabuż, hemm stigmas fuq is-saħħa mentali. Hemm nies fis-soċjetà illi għalkemm hemm il-liġijiet qegħdin hemmhekk m'għandhomx il-protezzjoni tas-soċjetà u jekk jitkellmu jistħu, jibżgħu, ma jħossux li huma tajjeb. Dawn in-nies is-soċjetà li importanti. Kien Clyde Pooley, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, li fetaħ din il-maratona u ħeġġeġ lil kulħadd biex jipparteċipa f'din il-maratona u jagħti mill-aħjar li jista' biex bekk il-Partit Nazzjonalista jkun jista' jkompli jinvesti fir-riżorsi tiegħu. Il-ħidma hawnhekk ma taqta' assolutament xejn u l-ewwel ma nagħmel huwa qabel ma nsemmu l-kelma flus li nirringrazzja lil volontira kollha il-mijiet ta' volontira li f'xi ħin jew ieħor f'xi post jew ieħor ikunu qegħdin jagħtuna l-għajnuna tagħhom. Mingħajr dawn in-nies żgur illi dan il-partit ma jkunx jista' jopera. U fakkar li fih dan il-Partit Nazzjonalista bħalissa qed isir ħafna tiġdid u riformi importanti. Dan l-eżerċizzju ta' modernizzar jeħtieġ ħafna finanzi. Irridu nagħmlu wkoll partit li importaħ. Partit li importaħ mis-soċjetà, mill-pajjiż, imma anki mill-partitarji tiegħu. Il-partitarji tiegħu huma l-partit innifsu. Jekk tħobb il-partit, bil-fors tħobb il-partitarji. Preżenti wkoll il-Viċi Kapijiet tal-Partit Nazzjonalista illi tkellmu dwar sfidi li qed jaffaċċja l-poplu Malti u l-bżonn ta' dawn il-fondi biex il-Partit Nazzjonalista jkun b'saħħtu biex jirrappreżenta lill-poplu. Robert Arrigo tkellem dwar l-isfida tal-Ermolta b'dewmien u titjiriet jitħassru li ma' sitwazzjoni qed tħalli impatt fuq il-poplu. Naħseb issa 5 xhur, 6 xhur fej kuljum għandek ajruplani li tilqu tard, jiġu tard, inkonvenjent tal-ħafna nies, nixtieq inkun naf jiena il-flus li ħallsu l-Ermalta bħala compensations, nixtieq naf il-feedback li kellhom għaliex feedback ħażin ħafna, sfortunatament. Min-naħa tiegħu il-Viċi Kap David Aġust tkellem dwar sfida oħra dik tas-ser mill-Gvern fil-kontijiet tad-dawla l-ilma. Sib minn ġie misruq 30, 40, 50, 100, 200, 600 euro l-aħħar wieħed li kellna propju ftit tal-ġenet ilu semmiha l-kap tal-Partit fuq il-Fosos 675 euros ser fil-kontijiet
tibda tifhem li mhux kollox miexi fuq Rubini, mhux kollox sew dan il-pajjiż. U allura li n-nies qed ngħidulhom iva ejjew għand il-Partit Nazzjonalista, ejjew għandna ħnippruvaw ngħinukom ukoll anke f'din is-sitwazzjoni. Il-maratona ġbirta fondi taħbat lejliet il-bidu ta' skeda ġdida ta' Net Television bil-fondi miġbura li se jsostnu wkoll investiment importanti li qed isir biex din l-iskeda tolqot lill-udjenzi kollha bi prodott ta' kwalità.